L-inċineratur tal-Marsa wara ġimagħtej wieqaf biex jissewwew ħsarat li żviluppaw fih u ssirlu manutenzjoni, il-ġimgħa li għadda reġa' nxtiel. Iżda wara 3 ijiem biss jaħdem l-inċineratur reġa' ntefa' minħabba ħsara li reġa' żviluppatlu. One News huwa informat li l-ħsarat din id-darba żviluppaw f'parti oħra tas-simenta tal-inċineratur. Dawn il-ħsarat kontinwi fl-inċineratur qed iwasslu għal sitwazzjoni fejn l-4 freezers li għandha l-kumpanija Wasteserv biex taħżen l-iskart mhux qed ikunu biżżejjed. Tant li l-istess sorsi għallunna li kellhom jiġu mikrija mal-25 freezer ieħor flimkien ma' ġeneraturi tal-elettriku biex ilaħqu mad-domanda tad-dawl. Ma' dawn hemm ukoll 3 containers skart kliniku li akkumula fl-aħħar 3 xhur u hemm ċertu karkassi ta' annimali li saħansitra ntnefħu. Quddiem dawn ir-rapport il-kellimew lil laburista li Obrinkat reġa' appella lill-Gvern biex isir audit indipendenti tal-operat tal-inċineratur tal-Marsa. Li Obrinkat qal li dan għandu jsir b'mod urġenti għaliex bħalissa hemm kollass totali fl-operat tal-inċineratur. Saħaq li għal kontrarju ta' dak li qal il-Gvern, it-tiswijiet ma kienu fl-ebda mod relatati ma' xogħol ta' manutenzjoni li kien hemm skedat. Il-kellim laburista qal li din it-talba qed issir fl-aħjar interess tas-saħħa u l-iġene pubblika tas-saħħa tal-ħaddiema kif ukoll tal-obbligi li għandhom kemm ir-regolatur, il-MEPA u l-awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol.